B'avviż legali li se jiġi pubblikat fis-seħħ fil-jiem li ġejjin, id-djar tal-anzjani kollha f'Malta u Biex se jaraw l-introduzzjoni ta' 7 standards soċjali regolatorji li se jtejbu l-kwalità tal-ħajja ta' dawn l-anzjani. Dan propju tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Anzjani u l-Anzjanità Attiva Michael Farrugia u l-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità l-Istandards Dr Angele Ellul Fenech. L-ewwel standard huwa dak ta' drittijiet tar-resident fejn hawnhekk fost l-oħrajn l-anzjan irid jiġi trattat b'rispett u dinjità, jażelu jekk jixtieq xi vota, jingħata rispett fit-tmiem il-ħajja u jażelu x'ġeneru li jipprovdilu l-kura. It-tieni standard huwa fuq il-pjan ta' kura personali u l-portafoll tal-anzjan. Hawnhekk tim ta' professjonisti jridu jfasslu pjan fi żmien ta' ġimgħa midħul tal-anzjan fid-dar residenzjali biex isiru jafu kollox fuqu. It-tielet jitratta s-saħħa personali u l-kura medika tal-anzjani fejn il-ħaddiema jridu jkunu preżenti fil-ħin tal-ikel, l-anzjani jingħataw dieta nutrittiva u skont ir-reliġjon tagħhom, id-dar ikollha preżenti bil-fors tabib u jkun hemm aċċess għal kwalinkwe kura. Ir-raba' standard ħares lejn il-protezzjoni u s-salvagwardja. Hawnhekk l-anzjan se jiġi protett minn kull forma ta' abbuż u n-negliġenza se tiġi rappurtata lill-pulizija. Il-mart irid jiġi wkoll dokumentat. Il-ħames standard huwa fuq l-ambjent fiżiku. Din tara li fuq barra jkun hemm żoni miftuħin, il-kmamar ikunu aċċessibbli u siguri u li jkun hemm l-ogħla livell possibbli ta' indipendenza. Is-sitt standard imbagħad jiżgura li min jipprovdi s-servizzi jkollu r-riżorsi u s-servizzi li jaqdu l-ħtiġijiet tal-anzjani. L-anzjan jista' jgħix fid-dar tal-anzjani bi prova qabel jiddeċiedi li jgħix hemm. Din l-istandard tara wkoll li l-anzjani jrid ikollhom aċċess għat-trasport f'każ ta' bżonn u l-internet, telefon u television iridu jkunu bla ħlas. Is-seba' standard huwa fuq l-maniġjar ta' kwalità fejn id-dar tal-anzjani trid tħaddem ħaddiema b'esperjenza u kwalifikati. Il-ħaddiema jridu jingħataw taħriġ u li jkun issorveljat u li f'kull ħin ikun hemm disponibbli ħaddiema li jafu jitkellmu bil-Malti u anke bl-Ingliż. Il-Ministru Farrugia spjega l fuq kollox u jrid li dejjem ikun hemm komunikazzjoni bejn l-awtoritajiet u l-amministrazzjoni tad-djar tal-anzjani. Hemm avviż legali li ħajkun qiegħed jiġi ippubblikat illi eventwalment mhux biss juri l-istandards x'iridu jkunu fit-tmexxija tad-djar tal-anzjani tal-gvern, tal-privat u tal-Knisja. Imma wkoll li jagħti isnien lill-Awtorità ta' Standards biex min ma jikkoperax ikun jistgħu anke jittieħdu il-passi neċessarji. Min-naħa tagħha Dr Ellul Fenech tenniet li dan kollu seta' jsir wara xhur ta' ħidma anke fi żminijiet ta' pandemija. Dawn l-istandards kien hemm konsultazzjoni wkoll pubblika li damet minn frar sa wissu biss l-awtorità ħasset illi ma tiqafx hemmhekk u ġabret ukoll kummenti wkoll mill-kollaborazzjoni tal-professjonisti. Apparti hekk f'tim l-intern li għandha l-awtorità kemm mill-ispezzjonar u anke l-enforzar raw il-kummenti u raw kif setgħu jkunu b'mod li jistgħu jagħtu d-dinjità lill-anzjani tagħna. F'din il-konferenza ntqal ukoll kif ħareġ kuntratt biex dar tal-anzjani fl-imsida titwaqqa' u terġa' tinbena mill-ġdid.